Kapitlu 11. Il-logħba titkompla. Kif għedna aktar il-qoddim, il-lob tagħna tfal f'dawk iż-żminijiet imwera kien mera tal-ħajja li l-poplu Malti bħala poplu kien qiegħed jgħix f'dawk iż-żminijiet imħarbta. Mhux għalina il-ġugarelli li t-tfal tal-lum għandhom daqshekk bir-rimi jew il-ballun li jġenden lis-subien saħansitra mal-liet ilqu jimxu, jew il-komiks u l-kotba li wliedna llum saru tanti ħobbu jifittxu, biex ma nsemmix ukoll il-lob fuq il-kompjuter llum il-ġurnata, biex ma nsemmix it-television li fl-ewwel snin ta' wara l-1940 lanqas biss konna smajna bih. Il-lob tagħna kien imnebbaħ minn dak li konna naraw madwarna, ġliet u soldati. Dik il-ħabta kienu f'Malta ta' reġimenti Ingliżi minn inħawi differenti tal-gżejjer Ingliżi, kif kien jixed isimhom. Barra dawn kienu soldati Lut bl-istilla ta' David, impinġija fuq il-bibien ta' trakkijiet, soldati Arab, soldati Suwed tal-Bażuto, bil-kappell bil-falda mtella, u dawn is-soldati fraħal ġdid ma kinux jiqogħdu fil-kampijiet bħalma kienu fil-Gudja, iżda fatt ta' djar privati li kienu ġew rekwizizzjonati. Għalina s-subien s-soldati kienu l-eroj ta' żmien il-gwerra, u għalhekk il-gostana kien li noqogħdu narawhom u nimitawhom. Meta kien jirnexxina nidħlu ġewwa ħdejn is-soldati u niddubbaw xi ftit teh jew xi pakkett gallettini jew imqar xi żewġ xangaturi ċikkulata, konna nkunu sentiru bil-ferħ. Mhux biss għax konna ntaffu xi daqsxejn il-ġuħ, iżda għax bekk konna nkunu meqjusa minn sħabna l-oħra bħala ta' ġewwa. Meta konna nilħqu dan il-grat, l-oħrajn kienu jibdew jitolbu lilna biex inħalluhom jgħaddu u jidħlu ġewwa. U aħna konna nilabuha tal-kbar u ngħidulhom li ma nistawx għax is-surġent ma jridna nħallu lil-ħadd jidħol. Meta ma konniex inkunu ħdejn is-soldati, konna nkunu qed nimitawhom fil-lob. Palma s-soldati kellhom id-djar, hekk ukoll aħna tfal kellna l-kmamar u l-bini mwaqqa. Kull triq kellha reġiment. Illum kieku jsejħulu bl-isem ikraħ ta' gang. U kull reġiment kien jgħix f'kamra li konna nibnu bil-ġebel tal-bini mwaqqa u nsaqfu bl-engilajn. Xi tastiera ta' sodda li nkunu ġbarna minn qalb il-ħerba. Injamu pjanċi li konna nsibu jew niddubbaw. Il-kamra kienet il-axqa tagħna u fil-vaganzi wara l-iskola u s-sibtijiet ħallina nibnu u nnatfu dik il-kamra daqs li kieku kienet xi palazz. Għalina kienet aqwa għax kienet ili tażilna mitfall ta' toroq oħra. Kultant żmien kien isir ilna ħbit mill-ladu kif konna nqisu r-reġimenti tat-toroq l-oħra. Bilan li waqqawlna l-kamra u juħdulna l-ħwejjeġ ta' ġofija. Jekk il-ħbit kien isir binar, allura aħna konna nkunu qed nistennewhom. U f'ħakkatajn kienet tinqala battalja mill-leħreġ bil-ġebel. U povru minn il-laqata. Jien kont sfajt midrub b'ġebla żonqrija ftit il fuq minn widinti. U xejn ma ħadd gost. Imma minn mura l-gwerra, x'jistenna? L-ar ħbit kien dak għal rrieda bil-lejl, jew f'xi ħin li ma nkunux qed nistennew. Meta kien jiġri lna hekk, naturalment ma konniex inkunu nistgħu niddefendu il-kwartier tagħna li kien jisfa' mġarraf mill-ladu. Għalina dera ta' ħerba daqs nofs belt imwaqqa. Il-kmandant tagħna, Paddy, kien jiddelitta bl-elettriku u jgħid li kien sab mezz biex il-wajer imxewwek li kien idawwar lill-kamra tagħna, idea oħra misruqa mis-soldati, kien qabbad miegħu wajer li kien imiss mal-qampina tal-bib tagħhom, bit-tama li jġibu jix-xokja, u hekk kull min jażżarda jersaq lejn il-kamra kien iħallasa b'ġildu. Ħadd minna ma kellu l-ħila jmiss dan il-wajer biex jara jekk kien xi x-xokja jew le. Iżda mid-dera il-kelma ġriet u waslet saħansitra f'widnejn il-għadu, għax minn dakinhar ma sarulniex aktar ħbit, u jien stajt nerġa' nibda norqod b'moħħi mistrieħ.
Nistanajt li tant kont ninkwieta meta kienu jwaqgħulna l-kamra li kull filgħodu bil-kemm kien ikun għadu sebaħ li ma konx nitlaq bġirja mis-sodda għall-gallarija ħalli nara l-kamra kien iċċada wieqfa. It-sija kienet indunat b'dan iċċalliq tiegħi mhux tas-soltu u kienet kun trid taf x'immur nagħmel fil-gallarija. Billi l-lob tal-kmamar ma kienx miġjub minnhom il-kbar, kont inweġiba li kont noħroġ fil-gallarija ħalli nara x'temp kellna. U t-sija, miskina, li kellha fiduċi għamja fija, kienet tibblaħħa u tmur tiftaħar li t-tifel tagħha se jsir astronomu. Murajdilha li l-interess waħdani tiegħi kienet il-kamra u mhux il-kwiekeb. Kien hemm tfal li l-kwartieri tagħhom kienu fil-bini mwaqqa. L-akbar vantaġġ li kellhom dawn il-kwartieri kien li l-għadu ma setax iwaqqagħhom bħal ma jwaqqalk mamar mibnija kif pereżempju kienet tagħna, iżda jekk ma jistgħux jitwaqqgħu setgħu jinsterqu. Jien stess kon sraqt waħda minnhom u ġejt moti tliet pensijiet waqt li sibt ruħi f'saram mhux żgħir. L-istorja ġrat hekk. Wieħed mir-reġimenti li kellhom il-kwartieri fil-bini mwaqqa kien xi tliet toroq il fuq minna bejn raħal ġdid u ħal tarxin. Ma nafx kif hux fatta kont waħħalta f'rasi li mmur nagħmel rejd waħdi u nisirqu. Ma kienitx ħaġa ħafifa għax kienu kun hemm l-assa l-ħin kollu. Sibt ħin meta ma kien hemm ħadd u waħdi waħdi mingħajr ma lissint kelma l-ħadd tħalt fil-kamp tal-għadu, tlajt fil-kamra tal-banju li kienet il-kamra tal-konferenzi tagħhom. Sibt kaxxa mdaqsa li kien fiha xi friket skiken platti jew tnejn, tappijiet tal-luminata, xi ftit skrataċ u watt ta' patata. Jien qbadt il-kaxxa inkiss inkiss, ħriġt biha u ferħan sentir b'qajt sejjer quddiem Pedi li kien is-CEO, commanding officer. Dan tant ħagost bil-ħila li kont iwrejt li meta kellna l-ewwel parata ħatar nisuġġent billi waħħalli tliet tappijiet mal-komma ta' drijaj ix-xellugi. Imma il-ferħ tiegħi malajr inbidher f'niket meta l-kuxjenza bdiet tniggiżni għax kont sraqt. Is-sibt mortu r-rejd Nubi għand Dun dan jew kien skruplus aktar minni, jew nesa xi ġifieri lob ta' tfal, għax qalli is-serq trid troddu, sentik l-assoluzzjoni bil-kundizzjoni li tmur tagħti lura dak li sraqt, inkella nubietek ma jinħafru lekx. Tistgħu taħsbu x'baqa' fija u dan kollu għax kont koraġġuż. Jekk imur bil-kaxxa nlaqqa ċ-ċeba u jekk ma mmurx, nubieti ma jinħafru lix. Aħseb minn hawn u aħseb minn hemm, fl-aħħar ġietni x'għandi nagħmel. JC kien il-bully tal-inħawi u għalhekk kulħadd kien jirrispettaħ fil-virgoletti. Mort għandu u għetlu x'kien ġrali. Dan serraħ li rasi. Tibżax, ġib il-kaxxa u mmorru biha fl-imkien. Ħadd mhux jmissek. Jien isni naġa tridu taraw x'lewn sirt meta lill-Pedi tarraftlu x'kont se nagħmel, batt il-kaxxa u nitrijet mort lejn il-kwartier tal-għadu mal-bodyguard. X'ħin tħallna fid-dar imwaqqa kien hemm xi nofstu żana minnhom miġbura. JC qalilhom dil-kaxxa ħaduwilkom u minn ħadilkom batilkom lura. Ara tiftħu ħalqkom għax intem maħħilkom. Kelli 700 sena sakemm noħroġ il-barra minn hemm. Fit-triq ringrazzjajt minn iħ qalbi lil sieħbi u għamilt wieda li qatt iżjed ma nerġa' nuri kemm kont bravu ukoll jekk fin-nofs ikun hemm xi tliet pensijiet. Il-bini mwaqqa blokki sħaħ ta' djar bla saqaf u ħitan imġarfa kienu jipprovdulna avventuri kemm irridu. Kellna libertà assoluta, libertà li swit il-ħajja ta' wieħed minna meta sfrundaw xi xorok u baqa' nieżel żewġ solari. Niskanta kif ma ġrawx aktar disgrazzi meta konna nedew bil-periklu. Veru li Alla kien magħna f'dawk iż-żminijiet imwera. Kif ġa fis-sirt
il-lob tagħna kien xbija ta' dak li konna naraw. Kull ma naraw, irridu nagħmluh. Darba jiena wħija ħassejna li dak li jagħmlu l-bdoti għandna nagħmluh aħna wkoll, jew biex inkunu eżatti, inġelu lil min jagħmlu. Ftehmna li nniżlu lil ħuna ta' warajna bil-paraxut mill-gallerija tad-dar tagħna għal barra. Qabel ridna nagħmlu prova, ma li biss nieħ ċirata qadima għamilnilhom ħadda taħt spaltu l-leminija u oħra taħt ix-xellugija. Irbatnih bħabel u niżilnih minn fuq għal isfel minn ġewwa. Il-prova derilna li kienet suċċess. Stennejna l-ommi toħroġ u mbagħad għedna lil-ħuna biex ilesti ħalli nniżluh mill-gallerija. Dit darba għal barra triq. Dan miskin sar lewn il-qarsa tax-xema u ma rridx. Iżda aħna konna akbar minnu u terġa' tnejn fuq wieħed. Bis-snienu jċekxku ħriġniħ bil-gallerija u beda nieżel ħelu ħelu. Meta wasal fin-nofs il-ħabel ħarbilna u povru ħuna ġralnu bħalma jiġrilhom il-bdoti meta jittaqbilhom jew jiċċartilhom il-paraxut. Niżel f'tisbita. Tistgħu taħsbu x'waħda laqatna meta waħda ġara marret sabet l-ommi u qaltilha x'kolna għamilna. Ma tistħux! Kontu se toqtluh lil-ħukom! Kelkom stonku? Iżda meta tkun tifel, la tibża u lanqas iġġib konsegwenzi quddiem għajnejk l-aktar jekk tkun tgħix fi żminijiet li konna aħna bil-mewt il-ħin kollu ma' ġembla. Trid u ma tridx il-ġilda trabbi l-qoxra. Il-mewt ħafna drabi konna nistidnuha bidejna u llum inqisu miraklu li ma mitux aktar tfal waqt il-lob. Per eżempju, fis-sajf tal-1942 xi żgħażagħ kienu skoprew logħba ġdida. Itellgħu ir-rockets ta' veri. Din il-logħba sar jofu biha meta kienu għaddejjin bil-mixi mill-Marsa u lemku xi braken mimlija skrata ġgbar, għoljien xi piet u nofs u wesgħin xi erba' jew ħames pulzieri. Dawn l-iskrataġ kienu mimlija cordites li maddaqqa fuq il-caps kienu jieħdu n-nar u bl-isplużjoni li ssir toħroġ il-balla mill-iskartoċ b'ħeffa l-iktar errieda. Dawn il-cordites kienu daqs sufra ta' sigarett u kellhom ħames toqbiet. Iż-żgħażagħ b'sogru kbir ta' ħajjithom bdew jieħdu mill-iskrataċ il-cordites u mbagħad kienu jippressawhom flandi jew bottijiet vojta jixħtulhom sigarett jaqbad tridu taraw il-lanet tilgħin flajru. Dak ġmiel. Filgħaxija sa kuluri konna naraw ħirġin mir-rockets. Sal-kbar kien jieħdu gost jaraw din il-wirja b'xejn tal-lob tan-nar sakemm semgħu l-pulizija u dawn bħas-soltu telfulna l-gost kollu. U mnalla, għax kieku min jaf kif kienet tispiċċa dil-logħba. Dik il-ħabta wkoll kien hawn f'lidejn ħafna safety catches, kif konna ngħidulhom. Dawn ma kinux ħaġa oħra ħlief il-makkinarju li bih kien jispara l-azzarin. Ħafna minn dawn is-safety catches li kellna ma konna nagħmlu xejn bihom ħlief li noqogħdu nfaqqawlhom il-molla fil-vojt. Iżda kien hemm fostna min kellu aktar sens ta' avventura u realizmu u nżid ngħid inqas sens ta' responsabilità u kien jispara il-bullets taċ-ċomp mis-safety catches fuq min tiġi sultan. B'xorti tajba ħadd ma saf inkurunat. U laqgħet insemmu l-bullets tal-azzarini dawn kienu għamla ta' balla ta' kanun imma bil-bosta iżgħar ma kinux aktar minn pulzieru nofs mit-tul ta' materjal ibes lewn il-fidda u kienu jkunu mimlija biċ-ċomp. Tant kienaw f'lidejn minnhom u tant ma kellniex biex nedew li konna għamilna ħabta nilabu bihom bħal madari qabel daħlu l-ġugarelli sofistikati li hu mul-flus kienu jilabu bil-boċċi jew bil-lews għal ħabta ta' San Martin. Dawn il-bullets konna nqeduhom weqfin f'linja dritta ma' xi ħajt u kulħadd jipprova jirbaħ kemm jista' billi jieħu dawk li jwaqgħu. Konna nkien nilabu kaxxa bihom, inħażżu kaxxa fl-art,
inqiedu tant bullet skull wieħed u nibdew nipruvaw intajru minn ġol kaxxa kemm nistgħu. Naturalment, waqt li bil-boċċi jew bil-lewż din il-ħaġa kienet xi aktarx ħafifa, bil-bullets minħabba l-għamla ta' għalija u żengulija tagħhom ma konċ tagħmilha kif ġipu laħaq. Inċident li ma kellux x'jaqsam mal-balal imma li għaldaq xejn ma swilniex ħajjitna ġara l-ħabta tal-Ulju tal-1943 meta fil-Knisja nofsa mġarfa ta' San Lawrence fil-Birgu kienet sessir il-Griżma tal-Isqof għal dawk it-tfal li kienu jgħixu fil-foss li jdawwar lil dik il-belt. Abbatini ma kienx hemm, kien hemm biss jekk niftakar tajjeb l-Arċipriet. Jien ħija u tifel ieħor billi kellna s-suttara u l-ispellizza talbuna biex immorru nassistu għall-funzjoni f'ċerimonja mill-aktar sempliċi. Meta spiċċat, aħna tajnija li mmorru nomu fil-bajja tal-Irnella taħt l-isptar ta' Bigi. Ma hemmx għalfejn ngħid il-bajja ramlija kienet baħħ u aħna qadna ngawdu l-baħar sħun bil-liberta kollha. Iżda x-xita ma ħamilx, wara ftit minn ħdejn ir-rikażli niżlu qatta soldati Arab u dawn bdew jomu ta' Arab li kienu. Wieħed minnhom tħabbeb magħna u flimkien bdejna nsibu kliem li nsabu kemm fil-Malti kif ukoll fl-Arbi. Taqqa waħda, għal xej b'xejn, dan l-arbi qabad l-ħija. Niżlu taħt l-ilma u beda jżommu hemm. Ma nafx jekk din kienet xi logħba arbija, ħija prova jżgiċċalu u wara ftit irnexxielu b'nifsu maqtuħ għall-aħħar. Broda fuqna, qbadna ħwejjiġna u tlaqna minn hemm niġru kemm nifilħu, nitbiedu minn dik iċ-ċorma li għal ftit ma temmewniex il-mawra tagħna fl-Irnella. Disgrazzja mill-ikraħ. U hemm jintemm kapitlu 11.